Tajb, nifhmu meta nitkellmu dwar il-ħniena tal-Alla u t-tjieba tal-Alla u l-fedeltà tal-Alla u nirċivuhom bħala vertajiet sbieħ u komfortabbli ħafna. Imma x'ngħidu dwar l-għadab tal-Alla? Ir-rabja tal-Alla. Il-korla tal-Alla. Kollha dal-kliem kollu jfisser l-istess. Possibbli Alla kapaċi jirrabja. Hemm min jikkritika din il-verità u jgħid li Alla fit-Testament il-Qadim kien jixbaħ l-allat tal-Griegi u r-Rumani li kienu kapriċjużi u meta jfettlhom meta taqbżilhom jibgħatu xi kastik lin-nies tad-dinja. U allura f'kull fejn jissemma l-għadab tal-Alla prattikament m'għandniex nagħtu każ ħafna. Però il-fatt jibqa' hija ta' bilħaq impressjonanti kemm matul l-Iskrittura kollha Alla huwa ppreżentat lilna bħala Alla mgħaddab. U ħanaġġel ngħid ukoll Alla mgħaddab iħobbna. Alla irrabjat iħobb lill-bniedem biex inkunu qegħdin nibbilanċaw. Però llum ħanniffukaw ħafna fuq ir-rabja tal-Alla. Ir-rabja tal-Alla ċoħe il-mibeda intensa tiegħu kontra kull ħażen. Immaġinaw li kieku mhux hekk, li kieku Alla huwa indifferenti. Kieku Alla ħalli kollox għaddej u għalih m'hemmx differenza bejn ħażen u tajjeb, bejn ġustizzja u inġustizzja. X'tip ta' Alla jkun dan? ċertament ma jkunx denju tal-qima tagħna. Alla jirreaġixxi, Alla jitqanqal meta jara d-diżubbidjenza, l-inġustizzja, id-dnub f'kull forma u għamla tiegħu. L-istess jew forsi nistgħu nsibu analoġija f'dak il-missier tal-affari tiegħu li jrid itella lil-uliedu fuliet galbati, fuliet bilaqal, fuliet li jonorawh. Dawn l-uliet, jew forsi ħanajdu wieħed minnhom, huwa diżubbidjenti, vili, tost u bil-ħajja vergonjuża, bil-ħajja merħija tiegħu iġib qajb fuq missieru. Missieru kif ħajreġixxi għal dak it-tifel? Bl-istess mod bħal ma' l-uliet l-oħra? Ma naħsibx. Tal-għodu semmejt il-missieru u ħajr nerġa' semmih, missieri li kien raġel li b'ħidma onesta kien jaqlanna x'nieklu u kien jgħallimna flimkien ma' ommi, però meta konna nkunu mqarbin jew nagħmlu xi bużullotta, kien joħroġ dak iċ-ċinturin u jdewwaqulna. Ma kienx jibqa' passiv meta jarana illi qegħdin niksru il-bonordni tad-dar, qegħdin nisfidaw l-awtorità tiegħu għal missieri kien jirreaġixxi anke bir-rabja. Kull ġenitur tal-affar tiegħu forsi kapaċi jirrakkonta, ċertament jiena kapaċi nirrakkontakom ħafna, illi fejn jitlu d-disciplina tal-uliet aħna rriduhom illi jitilgħu dritti u meta allura jinkurlawna bl-imġiba ħażina tagħhom fl-istess ħin li nuru l-għadab tagħna nkunu qegħdin nħobbuhom. Alla għax huwa Alla huwa mħallef divin huwa mħallef suprem fuq l-umanità bil-fors għax huwa Alla. Bil-fors irid juri r-retribuzzjoni ġusta tiegħu, l-istmerrija personali tiegħu, il-mibeda, l-avversità kontra kull diżubbidjenza. Alla ma jaħmilx id-dnub, Alla ma jistax għalih il-ħażen morali u jirreaġixxi għalih. Bħala Alla ta' qdusija u ġustizzja li ma bħala. Ġifieri, meta l-Bibja titkellem dwar l-għadab tal-Alla jew ir-rabja tal-Alla, mhix qiegħda tgħidilna li Alla huwa impulsiv u kultant bla ebda raġuni jisbroffa u jibgħat xi kastig. X'hemm minn dan.
Rabja tal-Alla hija r-rispons determinat tiegħu, ir-rispons ħajdwek anke loġiku tiegħu. La darba u Alla qaddis u ġust u allura bil-fors neċessarjament irid jirreaġixxi kontra d-dnub. Għana ġenajt il-rabja tal-Alla mhijiex allura xi ħaġa għax aħna Alla b'mod arbitrarju, b'mod mingħajr raġuni, bħalma jiġri lilna l-bnedmin tabżilna ċ-ċinga jew jitlalna x'hemm minn dan. X'hemm minn dan. Il-rabja tal-Alla hija l-reazzjoni qaddisa u ġusta tiegħu kontra il-ħażen uman. Fis-Salmi pereżempju naqraw Salm 2 fejn għandna deskrizzjoni kif il-ġnus tad-dinja kapaċi anke jinġemgħu flimkien jikkonfoffaw kontra Alla biex iwarbuh mix-xena. Imbagħad Alla jkellimhom fil-rabja tiegħu u jwerwirhom fid-dgħadija kbira tiegħu. Alla li ħalaq il-bniedem, tajjeb u l-bniedem qed jisfidah, Alla irrid neċessarjament jirreaġixxi għal dik il-rebellioni, għal dik il-rewwixta kontra tiegħu. Salm 76 vers 6 jgħidilna għaċ-ċanfira tiegħek Alla ta' Ġakobb. Sew il-mirkeb u sew iż-żiemel jintefgħu f'raqda tal-mewt. Int tal-biża'. U min jista' joqgħod quddiem il-preżenza tiegħek meta tkun imgħaddab? Ġifi Alla ċertament mhuwiex kif ipenġuh ċertu nies dak in-nannu senili illi mhu kapaċi jagħmel xejn ħlief li jitbissem lil kulħadd imqar dak li ġej biex joqtlu. Dak huwa idolu. Il-ħafna nies joġobhom li jilqgħu dak Alla, però dak huwa Alla finta, Alla ħaj u veru huwa Alla illi jinsab fit-trattattivi diretti mal-bnedmin magħna l-koll u ċertament ma jaħmilx il-diżubbidjenza tagħna. Mqar Mosè, il-serf fidil ta' Alla, li qdieħ u xandar kelmtu. Mosè fil-riflessjoni tiegħu Salm 90 miktub minnu. Jgħid aħna mifnijin bil-qilla tiegħek u bil-għadab tiegħek mibluwejn. Mosè qed jgħid aħna ċċassati. Mosè qed jirrifletti u qed jgħidlek għaliex Alla kien għadu kif iġġudika lill-poplu tiegħu talli ma obdewx għallilhom mela ħaddumu 40 sena tiġġerrew fid-deżert flok ma ħatitlu fl-art li jiena wett il-missirijietkom kif infatti lest nagħmel talli intom ma bdejtunix araw ir-reazzjoni tagħha se jkollkom tibqgħu fid-deżert tiġġru minn post għal ieħor għal 40 sena. Fl-istess ħin nerġa' ngħid l-għadab tagħha kien ukoll imżewweġ mal-ħniena u l-imħabba tiegħu. Għaliex matul il-mawrien tagħhom fid-deżert tom il-manna. Ħarishom ħwejjiġhom ma tqattawx u servewhom. L-istess Alla li huwa mgħaddab mal-midneb ukoll iħobb lill-bniedem. Aħna mifnin bil-qilla tiegħek b'għadbek aħna mibluwejn int qed ħtijietna quddiemek u dnubietna l-moħbija quddiem wiċċek. Alla jaf bid-dnub tagħna u ma jistax jemes bħalli kieku mu qiegħed jiġri xejn. Jimħajjitna kollha jgħibu minħabba l-għadab tiegħek, is-snin ta' ħajjitna jintemmu bħal nefs. Il-fatt ovvju illi kull bniedem qed jgħix omor twil, qasil u x'inhu u l-ħajja umana tintemm. Il-ħajja umana fuq l-art tintemm. Għaliex? Minħabba l-għadab tagħha. Alla kien qal lill-ewwel ġenituri tagħna u f'żomm li dakinhar li intom tieklu mill-frott tas-siġra żgur li tmutu. U l-mewt fiżika hija evidenza tar-rabja tagħha kontra l-bniedem.
U għalhekk għandna l-omor speċifiku, is-snin ta' ħajjitna jintemmu bħan-nifs. Isaija, Ġeremija, il-profeti kollha jisemmu u jfakru lin-nies dwar l-għada b'Alla. Forsi tgħidu li ma dinna xi ħaġa tat-Testament il-Qadim, meta Alla kien forsi daqsxejn id sever. X'ingħidu dwar it-Testament il-ġdid? Il-Testament il-ġdid huwa l-istess Alla, jippreżenta l-istess Alla tat-Testament il-Qadim. Kull meta tisimgħu, kull meta xi ħadd jgħidilkom imma dak fit-Testament il-Qadim Alla issa m'għadux hekk. Falsa. Hija falsa. Alla tat-Testament il-ġdid huwa wkoll Alla ta' għadab. Rumani 9 vers 29 pereżempju jgħidilna x'inhu jekk Alla biex juri l-għadab tiegħu u jarra fil-qawwa tiegħu ħamel għal żmien twil il-ħwejjeġ ta' għadab imħejjin għal irda. Pawlu qed jgħid hawnhekk illi n-nies ħżiena, n-nies impenitenti, bla ndima li qegħdin ikomplu jisfidaw il-Alla bl-imġiba ħażina tagħhom, dan Alla qed jaħmilhom, qed jittollerhom, però ċertament hawn qed jgħidu huma imħejjin għal irda. Alla għad jeqirdhom. Fil-pass li rajna dal-għodu mill-Efesin 5, Pawlu f'nofs il-tagħlim tiegħu qed jgħidilna kif aħna għandna nġibu ruħna nixbħu l-Alla, nimxu fl-imħabba, nimxu fid-dawl, nimxu fil-għerf, fil-qdusija. Imbagħad jgħid ukoll illi intom tafu li l-ebda żieni jew faħx jew rejb jew li hu idolatra m'għandu wirt fis-salta ta' Kristu u ta' Alla. Tħallu l-ħadd min qarraq bikom bi kliem fieraħ. Pawlu jaf x'inhu jgħid hawnhekk. Jaf li aħna niltaqgħu ma' dak u mal-ieħor ma' nies li huma infidili u jippruvaw jikkonvinċuna u jargumentaw magħna li prattikament tgħix kif tgħix ma jimpurtax. Tħallu l-ħadd min qarraq bikom bi kliem fieraħ għax minħabba dawn il-ħwejjeġ u xogħol minħabba l-faħx, l-immoralità, l-idolatrija, dan affarijiet minħabba dawn il-ħwejjeġ jiġi l-għadab b'Alla fuq ulied id-diżubbidjenza. Id-diżubbidjenza ċertament huma n-nies mitlufa, n-nies li għadhom ma bdewx l-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Ukoll fl-ittra l-Kolossin kapitlu 3 u vers 5 jgħidilna il-mewtu mela il-membri tagħkom li huma fuq l-art iż-żena, il-faħx, il-ġibdiet tal-ġisem, ix-xejwa, ir-rejba li hija idolatrija, li minħabba fihom jiġi l-għadab b'Alla fuq ulied id-diżubbidjenza. Taraw ix-xebħ? Qed jikteb il-żewġ knejs differenti u prattikament qed jgħidilhom l-istess ħaġa. Qed jafżhom qiegħed jagħtihom ammoniment ċar kemm jista' jkun illi minħabba id-dnub jiġi l-għadab b'Alla fuq ulied id-diżubbidjenza. Testament il-ġdid bħal Testament il-qadim jiddikjara li Alla huwa m'għaddab, Alla għandu rivulsjoni, għandu stmerrija tremenda u estrema kontra kull ksur tal-liġi tiegħu. Mhux bħalli kieku mu qed jiġri xejn. Aqra tip ta' rivelazzjoni u naħseb jiena titbellaħ u titnixxef. Kemm jissemma l-għadab b'Alla. Ġifieri sal-aħħar ktieb tal-Bibja. Kważi fl-aħħar ktieb tal-Bibja mbagħad ħanejdu hekk imbagħad ir-rivelazzjoni sħiħa tal-għadab b'Alla. Alla huwa personalment irrabjat kontra id-dnub. U l-effetti tad-dispjaċir tiegħu ma naħsbux li Alla huwa tant imbiet li mu qiegħed jindaħal xejn fid-dinja tagħna. Alla huwa kontinwament involut fid-dinja tagħna. U jreġija, u jigverna fuqha. U jekk tgħid ma tant Alla tiġġudika l-ħażen. Alla tiġġudika l-ħażen. U fit-tieba tiegħu Alla qed jgħidilna tjafżana ma' qabel. Araw ma titkaxkrux mal-kurrent, mal-ħsieb popolari li kollox jgħaddi. L-effetti
tad-dispjaċir tal-Alla huma wkoll visibbli. Nistgħu narawhom, nistgħu nħossuhom. Min minna ma jasalx biex jgħid li pajjiżna l-għażiż poplu Malti li aħna nifformaw parti minnu mhuwiex nieżel għan-niżla moralment u hemm l-għada b'Alla fuqu. Hemm l-għada b'Alla. Fuq nies illi fil-ment qegħdin iwarbuh ma jridux jafu bih. L-Apostlu Pawlu jgħid illi l-għada b'Alla jidher mis-sema kontra kull ħażen u denni tal-bnedmin li jżommu l-verità fl-inġustizzja. Hawn qed jitkellem speċifikament għall imperu Ruman ta' żmienu, kien korrott, ma prattikament nistgħu nagħduha bħala dikjarazzjoni universali li tibqa' tot għall-ġenerazzjonijiet kollha. Il-rabja t'Alla tidher mis-sema kontra kull ħażen u deni tal-bnedmin. Alla qed juri l-għadab tiegħu b'diversi modi mindu Adam u Eva. Kisru l-kman tiegħu, Alla kif wara l-għadab tiegħu iġġudikhom u keċċihom mill-ġnien li hu kien ħejja apposta biex tkun l-amara tagħhom. Alla immedjatament jirreaġixxi għad-dnub. Alla juri d-diżapprovazzjoni tiegħu, l-għadab tiegħu, għal darb'oħra meta Alla beda biex ħejji poplu għalih, il-poplu Ludi, illi ħarġu mill-iskjavitu tal-Eġittu u taħt it-tmexxija ta' Mosè iggwidah biex jidħol fl-art imwiegħda, meta ma bdewx u rew li nfushom infidili u b'istinazzjoni ma rridux jitlu għax beżaw u għax hemm il-ġganti fl-art u għax ma nix nkunu kapaċi nelbuhom, meta laqalilhom itlu għax ħantijilkom l-art. Meta ma bdewx, araw x'qal. Lut 3 vers 10. Għalhekk kont imgħaddab, kont irrabjat għal dak in-nisel. U għedt dejjem jiżbaljaw f'qalbhom u ma għarfux traqat tiegħi. Għalhekk ħlift f'għadbi jew ħlift fir-rabja tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Għal darb'oħra hemm il-konsegwenza għad-diżubbidjenza. Il-poplu ma bdiex u allura kellu iqatta ħajdu hekk eżilju ta' 40 sena fid-deżert. Aktar tard meta mbagħad daħlu fl-art u kien hemm il-monarkija u Alla bagħat il-profeti biex kull darba ifakkarhom li huma nies f'patt m'Alla. Alla għamel patt magħhom fuq il-Muntanja Sinaj. Tinsewx dak il-patt. Iżajija, Ġeremija, il-profeti, iħin kollu kienu għadin. U il-poplu baqa iwebbes rasu. Alla x'għamel? Keċċihom mill-art. Keċċihom mill-art. Bagħat il-Babilonjani, l-Assirjani u appuntu dak li nsejħulu l-eżilju kien propjament il-riżultat tal-għada b'Alla kontra l-poplu tiegħu stess. Kontra l-poplu tiegħu stess. B'mod speċjali Alla juri jew Alla wera il-għada tiegħu tafu fejn? B'mod speċjali, b'mod suprem fuq il-Kalvarju. Għalhekk fil-bidu għattilkom illi Alla rrabjat iħobb. U din hija verità tant profonda, tant sublimi. Ara, ħafna nies Alla m'għaddab, x'waħda din u jarmuha dik l-idea. Alla jħobb u jiqfu hemmhekk. U jkun ħażin jekk aħna ngħidu Alla ma jħobbx, imma Alla huwa m'għaddab biss. Il-Bibbja tippreżenta l-Alla bħala Alla m'għaddab li jħobb. Forsi komplessa, forsi diffiċli biex nilqawha, però dan huwa Alla tal-Iskrittura. Alla wera għadbu allura fuq il-Kalvarju fejn Ġwanni jgħidilna li Alla hekk ħabb id-dinja li tagħna lill-ibnu biex ikun is-sostitut, biex imut minn flokna, biex hu l-kastik minn flokna. Però Pawlu jispjega din illi meta Kristu miet fuq is-salib miet bħala il-propizjazzjoni
għal dnubietna. U ċoħe bħala sakrifiċċju, issa suppost tallimtu għad il-kelma, xi tfisser. Il-propizzjazzjoni tfisser sakrifiċċju li bih jittwarrab l-għada b'Alla u Alla jkun jista' juri il-favur tiegħu u jilqana f'xirka miegħu. Rumani 3 vers 25 jgħidilna illi Alla qiegħed lill-ibnu espona lill-ibnu biex ikun il-propizzjazzjoni għal dnubietna permezz tal-fidi f'demmu. Ġifieri, kif ħadd isswir il-mewt ta' Kristu billi jiena nilqaha bħala il-propizzjazzjoni tiegħi quddiem Alla. Alla mhux tal-li ma jibqax m'għaddab lejja personalment, ma tal-li jurini il-favur tiegħu, jurini il-grazzja tiegħu, jilqani fih dan. Alla qiegħdu biex ikun il-propizzjazzjoni għal dnubietna permezz tal-fidi f'demmu biex juri il-ġustizzja tiegħu. Għalhekk Alla ma jistax ikun inġust. Alla iħobb is-sewwa u jobgħod l-inġustizzja, jobgħod kull ħażen. Huwa kontra kull ksur tal-liġi tiegħu. Għalhekk tistaġbu jekk ngħidilkom fl-istess kapitlu fejn hemm il-famuż vers illi kull Kristjan jitaxxa bih. Għallek ħabb id-dinja li ta' li b'maħdini tiegħu biex kull ma fih ma jintilifx iżda kollu ħajta dejjem. F'dak l-istess vers, dak l-istess kapitlu, jagħlaq illi min jemmen fl-iben għandu l-ħajta dejjem. Imma min ma jobdix il-liben, kif tkompli? Min ma jobdix l-liben. L-għada b'Alla jibqa' fuqu. Tafx qed jgħidġwanni hemmhekk. Qed illi kull min ma jemmix il-Vanġelu, kull min ma għandux il-Ġesu bħala s-Salvatur personali tiegħu, l-għada b'Alla huwa fuqu. Tista' ma tħossix, tista' tinnega, il-Bibja tiddikjara li Alla huwa irrabjat għall-infidili il għaliex qegħdin jikkalpestaw l-ismu, qegħdin jiddiżonorawh, mhumiex qegħdin jagħtuh il-post leġittimu tiegħu bħala l-ħalliq tagħhom, bħala l-preservatur tagħhom, bħala s-sit tagħhom illi għandu l-awtorità jikmandana kif ngħixu u mhux ngħixu kif ifettlilna jew kif jgħidilna moħħna. Min ma jobdix il-liben l-għada b'Alla jibqa' fuqu. Għandi kwotazzjoni hawnhekk minn Nicholas Walter Storff illi fija xtomod. Illi anke forsi nifhmu aħjar l-għadab u l-imħabba Alla kif jaqdu flimkien. Jgħidilna jingħad dwar Alla illi ħadd ma jista' jara l-wiċċu u jgħix. Infatti hekk hemm miktub fl-Iskrittura, ħadd ma jista' jara wiċċ Alla u jgħix. Dejjem assumejt li dan ifisser kif ħadd mhu kapaċi jara l-isplendur jew il-glorja tiegħu u jgħix. Ħabib tiegħi qalli li forsi tfisser li ħadd ma jista' jara l-għali tiegħu l-għali d-dispjaċir tiegħu u jgħix. Jew forsi l-għali tiegħu u għall-glorja tiegħu. Id-dispjaċir t'Alla. Jew forsi wkoll ngħidu l-għada b'Alla huwa l-glorja tiegħu. Mhux talli m'għandniex naħsbu li nistgħu nwarbuha dil-verità, ma l-għada b'Alla jurina kemm Alla u Alla ta' glorja li ma bħala. Fil-waqt li huwa favur it-tajjeb huwa avversiv għal kull ħażen. U għalhekk Alla ma frankajiex l-istess ibnu. Imma taħ għalina l-koll fi waqt li qed juri mħabbtu qed juru wkoll li d-dnub ħaqqu kastik. Id-dnub ħaqqu retribuzzjoni. Id-dnub ma jistax jgħaddi bħalli kieku mhux xejn. Alla għandu diversi tipi ta' għadab, jekk iridu nifhmu forsi daqsxejn aħjar. L-għadab tiegħu jista' jiġi espress b'diversi modi. Pereżempju, għadab kataklizmiku. Tiddejqux minn ċertu kliem aħna biex sempliċement nagħtu kategorija. Għadab kataklizmiku fl-istorja tal-umanità. Ġraw affarijiet, partikolarment id-dulluvju globali li ġara fi żmien Noe,
eluf ta' snilu, pero il-riżultati ta' d-dilluvju għadna narawhom sal-lum fil-blat kif forma u l-bqija. Għalfejn bad dak id-dilluvju Alla? Għaliex ra l-ħażen tal-bniedem kien kbir wisq fuq l-art. U kull immaġinazzjoni u ħsieb tal-bniedem kien dejjem ħażen biss. U Alla kellu jirreaġixxi għal dak il-ħażen. L-għada kataklizmiku meta Alla fid-daqqa falla rrieda wara jkun ilu jissaporti, ilu juri s-sabar tiegħu, infatti l-Bibja tittajt kemm il-darba li Alla idum biex jadab, vera? Idum biex jadab. Ġifieri l-għadab tal-Alla huwa wkoll imżewweġ mal-paċenzja tiegħu. Tajtx li Alla mhux mgħaddab għalik, il għaliex inti diżubbidjenti, Alla wkoll huwa paċenzjuż miegħek. U l-paċenzja tiegħu qed suppost tħajrek biex tindeb biex iddur lejh. Għada f'kataklizmiku, d-dilluvju nista' nsemmu wkoll l-irda ta' Sodoma u Gomorra illi Alla eridhom dal-bliet illi kienu mogħtija għall-immoralità u l-omosessualità Alla eridhom maċem traċċa tagħhom għalkemm nafu bewtiju fejn kienu l-irda ta' Sodoma u Gomorra. Però Alla għandu wkoll l-għadab konsegwenzjali. Ġifieri biex niftehmu. Għandek bidwi illi jiżra l-ħurrieq wara xahrejn x'ħajaħsad? Ħurrieq. Jekk jiżra l-qamħ wara xahrejn tlieta x'ħajaħsad? Il-qamħ. Hija xi ħaġa li narawha kontinwament madwarna. Naraw fin-natura, narawha illi jekk wieħed ipejjeb, jekk wieħed jieħu droga, x'ħajamel? Ħajqassar prattikament u ħajjgħix ħajja ta' nieqes mis-saħħa illi altrimenti igawdi. Anke fl-isfera morali. L-Apostolu Pawlu jgħidilna Galatin 6, vers 7, la titqarqux Alla ma jitħqux bih. Għax kull ma wieħed jiżra dak jaħsad. Li bħalma l-bidwi jekk jiżra d-dullieħ jaħsad id-dullieħ, tajjeb, hekk ukoll jekk jiena niżra l-ħażen ħanaħsad il-ħażen. Jiżra l-ġismu minn ġismu jaħsad it-taħsir, iżda min jiżra l-ispirtu mill-ispirtu jaħsad il-ħajja ta' dejjem. Però qed jgħidilna illi jara tistgħu tindunaw mid-direzzjoni ta' ħajjitkom fejn ħad tispiċċaw u x'l-infern jew il-ġenna. Mid-direzzjoni ta' ħajjitkom. Hija sinjal konvinċenti ħafna illi il-bniedem li huwa imwieled mill-ġdid iva dana jaqbad it-triq tas-sewwa. Jinsisti li jimxi fuq il-liġi ta' Alla. Imbagħad hemm ukoll l-għadab ta' abbandun. Meta Alla fir-rabja tiegħu jabbanduna lill-bniedem. Hawnhekk għandna ħsieb sobri u ħafna, ħsieb li għandu jdaħħalna f'għoxritna ħafna. Il-bniedem jitneb u jkompli jitneb u jerġa' jitneb u jaqbad dik ir-rotta u jaqbad dak ir-ritmu għan-niżla tad-dnub u ma jtagħmel xejn ħlief dnub jasal dak il-waqt meta Alla jabbandunah. Alla kapaċi ċanfarna, kapaċi wissina b'diversi modi. Però Alla wkoll kapaċi jiġġudika d-dnub billi ħalli l-bniedem ikompli fid-dnub. Hija xi ħaġa illi hija realissima. Hija realissima. Salmu 81 vers 11 jgħidilna iżda il-poplu tiegħi qed jgħid Alla. Il-poplu tiegħi ma rridx jisma' leħni. U Iżrael ma rridx jaf biha. Għalhekk araw il-konsegwenza. Għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom u huma mxew skont il-fehmiet tagħhom. Alla jew pjaċir jagħmel hekk lanqas xejn. Lanqas xejn. Il-bniedem kapaċi jkun qiebes, kapaċi jkun stinat, kapaċi jkun tant determinat
li jagħmel ħsara lil nnifsu. Għalhekk infatti fil-vers ta' wara jikompli jgħid li kieku l-poplu tiegħi sama minni u Iżrael mexa fit-triqati. Li kieku. Vera? Alla ma jħux pjaċir li jikkastiga l-bniedem. F'Eżekjel jgħid li jiena ċertament ma nħux pjaċir bil-kastig ta' ħżiena, imma aktarx li l-midneb idu lejja u jgħix. Però din hija reali, li Alla kapaċi illi ineħħi l-ġiem, ineħħi ir-rażna u jħalli lin-nies imbagħad jerqu literalment jerqu fid-dnubietom. Għal darb'oħra nistgħu nsemmu il-Rumani kapitlu 1 fejn Pawlu qed jagħtina din id-deskrizzjoni tas-soċjetà kontemporanja tiegħu li fiha kien jgħix u jgħid 3 darbiet li Alla telaqhom għal faħx tagħhom infushom. Alla telaqhom għal moħħ depravat tagħhom. Kull darba Alla telaqhom. La darba ma rridux ikunu jafu b'Alla, Alla telaqhom. Il-rabja ta' abbandun. Ir-rabja ta' abbandun. Imma ukoll ir-rabja eskatoloġika. L-għada b'Alla li għad juri fl-aħħar jum. Li l-Bibja titkellem ħafna dwar il-ġudizzju. Dwar il-fatt li Alla jagħmel ħaq ġust mid-dinja minn kull bniedem personalment. U dan ħajamlu permezz ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien fosta fuq l-art għadda ġuri tal-għaru każijiet u spiċċa kundannata għal-mewt meta ma kellha bidu ebda ħtija. U nnifsu Alla ħatru biex issa jkun l-imħallef ta' kulħadd. L-għadab eskatoloġiku. Rivelazzjoni 6 jissemma pereżempju fejn jgħidilna illi n-nies, is-slaten tal-art, il-kbarat, l-onja, l-kaptan, il-kbar, is-setani, l-sira kollha l-ħelsin, inħbew fl-erien u fil-blat tal-muntanji. U qalu lill-muntanji u lill-blat għaw fuqna u waħbuna minn quddiem wiċċ dak li qed fuq it-tron minn Alla l-missier ġifieri. U mill-għadab tal-ħaruf. U tissemma mhux hawnhekk biss, l-għadab tal-ħaruf, il-ħaruf tal-Alla. Ġesu l-manswed, Ġesu l-ġwejjed, Ġesu li ġie u wera prattikament l-imħabba tal-Alla. U kien les li volontarjament minn rajħ ta' ħajtu għal-midinbin fil-jum il-kbir illi Alla rriserva għall-umanità. Il-bniedem irid jaffaċċja l-għadab tal-ħaruf. Għax wasal il-jum il-kbir tal-għadab tiegħu u min jiflaħ iżomm. Jekk inti ma tkunx ġrejt għar-refuġju biex issib il-ken tiegħek f'Ġesu Kristu, għad tiltaqa' miegħu bħala l-ħaruf irrabjat. Hija għal darb'oħra taqida intensa fejn għandek l-għadab tal-Alla u l-ħnina tal-ħaruf meta Ġwanni ponta subaħ lejn Ġesu qal araw il-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħidnu tad-dinja. Però jekk inti ikkalpestajtu u għarrabtu ma rridx taf bih, u allura il-ħaruf ma jibqa' xejn x'jagħtik ħlief l-għadab tiegħu. Min warrab kliemi mhux jien niġġudikah fl-aħħar jum jgħidilna f'Ġwanni 12, mhux jien niġġudikah. Il-kelma li qedtilkom dik tiġġudikah fl-aħħar jum. Meta inti tkun imwissi u tkun tajt darek għat-twissija ta' Alla. Il-għadab tal-Alla mhuwiex però kif ovvjament diġà għadna riservat għal jum il-kbir għal kemm hemmhekk il-kontijiet se jkunu issettiljati. U ħadd ma jkun kapaċi jipprotesta jew jilmenta, l-għadab tal-Alla, l-antagonizmu tiegħu kontra d-dnub jibqa' jiġi muri fid-dinja matul imqar preżentament. Fil-istess kif tar-Rivelazzjoni, kapitlu 16 jgħidilna illi smajt leħen qawwi ġej mit-tempju, jgħid lis-7 li morru fit-triqatkom u sawbu il-bwieqi tal-għadab tal-Alla fuq l-art. U għandna dawn l-anġli li wieħed iwaddab il-bieqja tiegħu u ġrieħi jintnu u tawġieħ ġew fuq il-bnedmin li kellhom l-elm tal-bima
u fuq dawk li kienu iqimu x-xbija tagħha. U sawweb it-tieni anġlu l-bieqja tiegħu fuq il-baħar u sar demm qisu għandna l-interventi tal-Alla li Alla qiegħed jikkastiga l-bniedem appuntu għax il-bniedem huwa stinat fin-nuqqas tandiema. L-għadab tal-Alla imbagħad jilħaq il-quċċata tiegħu fl-għadab etern tiegħu. Meta l-bniedem wara li Alla ikun ilu fil-kuxjenza tiegħu ikellmu. Fl-opri tal-ħolqien qed jagħtih prova kontinwa illi huwa Alla omnipotenti. Alla etern. Fil-kelma tiegħu ukoll Alla jurina illi huwa Alla ta' kelmtu. Alla li ma jxaħħamx. Alla li ħajimxi b'ġustizzja u b'rettitudni sħiħa. Il-bnedmin li jkunu sfidawh. Imbagħad ma jibqa' xejn għalihom ħlief l-għadab etern tiegħu, u ċoħja l-infern. L-infern. Rivelazzjoni 14, vers 9. Jekk xi bniedem iqim il-bima u xbija tagħha u jieħu l-marka tagħha fuq ġbinu jew fuq idu, jixrob u wkoll l-imbit tal-għadab tal-Alla li huwa msawwab mingħajr taħlit fit-tazza tal-qilla tiegħu u jinħaraq bin-nar u l-kubrit quddiem l-anġla qaddisa u quddiem il-ħaruf. Ejjew ma nitlux f'teknikalitajiet il-kubrit x'inhu u n-nar u x'litteru jew. Jekk ħanqogħdu nirraġunaw hekk. Qed tevita l-kwistjoni kollha. Dawn il-passi huma miktuba biex nitwerru u nduru li Alla u nduqu il-ħniena u l-grazzja tiegħu. Per ċertament fl-aħħar mill-aħħar, daqskemm ħajkun hemm nies fil-ġenna li huma salvati, illi jitaxqu bil-ġmiel u bil-glorja tal-Alla, għad ikun hemm nies li ikunu reċipjenti tal-għadab tiegħu. Għadab etern. Kif nistgħu neħilsu? Kif nistgħu neħilsu? Il-bnedmin m'għandhom skuża, il-bnedmin jafu l-Alla, jafu l-verità tiegħu, però joskurawha. Jeħduha kontra tagħha. Jaraw kif jaħbuha. Iżommu l-verità fl-inġustizzja jgħid l-Apostolu Pawlu. Iżommu l-verità, jafu li hemm Alla, jafu li ħaqhom kastik, li ħaqhom kundanna jekk jgħixu fil-ħażen, u frattant jibqgħu jgħixu fil-ħażen. Iżommu l-verità fl-inġustizzja. Mentalment jafu li hemm Alla, prattikament fl-imġiba tagħhom jgħixu bħalli kieku m'hemmx Alla. U dik hija d-dilemma tal-bniedem. Dik hija il-bażwira ta' kull bniedem illi huwa maħrub minn Alla. Ħanajdu hekk. Alla qed jgħidu duru lejja tkunu salvati, truf kollha tal-art. L-istedina tal-Alla hija kulħadd. Ejjew għandi intom il-koll intom imtaqlin u jiena inserraħkom. Għalhekk l-Apostolu Pawlu wara li mar f'Tessalonika u xandrilhom il-Vanġelu dawn in-nies darba kienu pagani, ma tikbilhom l-ewwel ittra tiegħu. Jgħidilhom illi intom stess tafu huma stess jgħidu fuqna x'daħla kellna fostkom. Kif dortu lejn Alla, hawnija, kif ħaneħles mir-rabja dortu lejn Alla. Biex mill-idoli biex taqdu l-Alla ħajju veru u biex tistennew mis-sema, l-ibnu li huwa qajmu minn bejn l-imwiet Ġesu li jeħlisna mill-għadab li ġej. Kemm sabiħa. X'għaxqa, x'meravilja il-glorja tal-Alla li tidher li Alla m'għaddab diġà ħadem rikonċiljazzjoni għalina il-koll. Fetaħ triq biex bija nduru lejh u naslu għandu. Ġesu li jeħlisna mill-għadab li ġej. Għaliex? Għax u diġà refa fuq u l-għadab tal-Alla.
Għalhekk miet fuq, għalhekk salbuh mas-salib. Qed jerfa' fuq l-għada b'talla għan-nom tagħna. Għan-nom tagħna. Hekk u hekk biss il-bniedem jista' jeħles mill-għada b'talla. Aktar tard fl-istess epistola. Pawli jgħid, għallax Alla ma żilniex għall-għadab. Hawn huwa l-bniedem salvat. Hawn huwa l-bniedem illi ġarrab il-grazzja tal-Alla, illi laqa il-bxara tajba dwar Ġesu. Alla ma żilniex għall-għadab. Imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Kif se naħrab, kif se niskansa l-għadab tal-Alla? Permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Li taraħ il-ħaruf li Alla ta' biex ikun s-sakrifiċċju. Il-għalix ki kolli nieħu l-kastik jiena ma minix kapaċi nissapporti dak il-kastik. Ma Ġesu biex niksbu is-salvazzjoni. Li mit għalina biex imqajmin jew reqdin ngħixu flimkien miegħu. U kull wieħed minna l-aħwa. Kull wieħed minna. Prattikament kull bniedem irid jiddeċiedi. Irid jagħmel il-għażla. Jien irid inkun talla jew kontrih. X'ġen huwa x'ġen perfett. Huwa juri dak il-bniedem illi jaħseb illi jista' jħodha kontra Alla u jirbaħ. Aħna sħaħ minnu? Alla ta' omnipotenza, ta' għadab, ta' grazzja iva wkoll. Ta' ħniena. Però Alla ma jistax jħodha kontra tiegħu innifsu. Għalhekk il-Vanġelu huwa tant relevanti għalina, tant jgħod għas-sitwazzjoni preżenti tagħna. Għax il-Vanġelu jitkellem dwar is-soluzzjoni tagħna. Biex ta' bilħaq flok ma jkun fuqna d-dispjaċir tiegħu, Alla jżurna bit-bissima tiegħu u jilqana bil-favur tiegħu. Fih danu issa u għall-eternità. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now